Jibqgħu jinħassu r-riperkussjonijiet ta' ħsara li għamel il-Partit Laburista kemm ilu fil-Gvern, tant li negozji Maltin għadhom qed jesperjenzaw diffikultajiet kbar wara li pajjiżna kien spiċċa fil-grey list tal-FATF anke jekk issa Malta rnexxiela toħroġ minnha. Riperkussjonijiet anke frott id-deċiżjoni ta' Roberta Bela li jżomm l-iskema tal-bejgħ tal-passaporti. Dan intqal fl-editorjal tat-Times of Malta wara li l-Kummissjoni Ewropea ħabbret li qed tfittex lil pajjiżna fil-Qorti Ewropea rigward l-iskema tal-bejgħ tal-passaporti. Dan għaliex l-Unjoni Ewropea tħares lejn din l-iskema bħala waħda li tbieħ il-valuri Ewropej u qed takkuża lil Malta li kissret it-trattati. Aktar minħabba l-fatt li l-biljonari li jixtru l-passaport Malti mhux qed iżommu r-rabta ġenwina ma' Malta. Minkejja dawn id-dikjarazzjonijiet mill-ogħla istituzzjonijiet Ewropej, il-Gvern ta' Roberta Bela qed jibqa' jinsisti li l-bejgħ tal-passaporti ma jiksirx il-liġijiet tal-Unjoni. L-editorjal tat-Times jgħid li din il-kwistjoni żgur mhux forsi qed tħalli effetti negattivi ferm fuq in-negozji Maltin. Pajjiżna jibqa' l-uniku stat membru tal-Unjoni Ewropea li jbieħ il-passaporti b'dan il-mod. Iżda Labour qed jibqa' jdeffes rasu fir-ramel u jara biss il-flus li daħħal il-Gvern minn din l-iskema, ma jarax ukoll dak li qed jaffaċċjaw ta' kuljum min negozji Maltin kaġun tal-azzjonijiet tal-Gvern Laburista. Anzi, jekk int għandek negozju f'pajjiżna, il-Gvern Laburista daqs li kieku qed jgħidlek li ftit wiss jimpurtah mid-diffikultajiet li int għaddej minnhom. Item jgħid l-editur tat-Times.